Daħlu daqxejn lil-Tony Sant kif għad qabel Tony qiegħed magħna live minn Scarborough l-Ingilterra. Għajli Tony. Iva, qed nieħu biex nisma' l-idejat li qegħdin jiġu ppreżentati hawnhekk fl-istudio. U fl-istess ħin qed naraw ukoll jiena daw kif jitqabblu ma' nies oħra f'pajjiżi oħra. Jiena l-esperjenza tiegħi ta' kuljum hija hawnhekk fir-Renju Unit fejn it-tendenzi huma ħarira differenti milli huma Malta. Jiena forsi wkoll għax anke nagħmilha ħafna ma' studenti tal-Università li għandhom 18-19 sena ħanajtek, u allura forsi l-età medja tagħhom hija ħarira iktar baxxa minn dik tal-mistednin li miġburin hawnhekk għax naħseb li l-età medja tagħna llum hija forsi ħanajdu ma' 30 hawnhekk illum. U tiskanta x'differenza tagħmel fuq dan illi qegħdin ngħidu hawnhekk rigward wieħed jħossu komdu jaqsam ma' ħadd ieħor illi forsi normalment ma naħsbux illi jagħmlu. U jekk dira inħarsu lejha imma mill-mod ta' kif soċjetà tista' tkun miftuħa, jiena norbota ma' element ieħor. Għax u għalhekk għadlek anke aktar kmieni li jiena ma nitkellimx dwar problemi essaġ tal-Facebook għalkemm fil-verità hemm affarijiet li huma problematiċi, pereżempju affarijiet ta' sigurtà li anke jitkellmu pereżempju dwar serq ta' identità, imma dak forsi niġu għalihom aktar tard. Il-punt li qed nipprova nagħmel huwa dwar xi ħaġa li tissejjaħ il-mikroċelebrità. Ġifieri fejn effettivament kulħadd jista' jkun magħruf jew famuż ma' nies illi forsi ma jafhomx direttament u il-famuża frażi ta' Andy Warhol illi xi darba u dik issa kważi ġiet illi kulħadd ikun famuż għal 15-il minuta. Issa għandek xi darba u dalwaqtu ġejja, kulħadd ikun famuż għal mill-inqas 15-il friend bħal pereżempju fuq il-Facebook. Ġifieri dawn huma 15 ruħ li lilek isegwuk bl-istess mod illi ħadd ieħor isegwi attur famuż jew inkella xi atleta jew xi ċelebrità oħra. Okay, għandek kumment hawnhekk minn Lara, però sfortunatament ħajkun nagħmlu għal break. Il-kumment tista' tihuna ftit wara. Ħaniqfu ftit hawnhekk.